Hekk kif ir-regatta tradizzjonali ta' jum il-Vitorja toqrob, id-distretti kollha jinsabu għaddejjin bl-aħħar preparamenti tagħhom. Fost l-isfidanti għar-reb tax-Shield hemm id-distrett ta' Birzebbuġa li fl-aħħar snin kien fost l-aktar kompetittivi. Kemm fl-2015 u s-sena l-oħra, Birzebbuġa rebħu l-kategorija Open fir-regatta tal-31 ta' Marzu, iżda r-regatta ta' jum il-Vitorja għadhom ma rebħuha qatt. Din is-sena, id-distrett ta' Birzebbuġa jista' jitqies bħal wieħed mill-isfidanti ta' Bormla, anke b'xi tibdil li jagħmlu mill-aħħar regatta ta' Marzu, kif stqar ma' Net Sports is-segretarju tal-klabb Simon Mikallef. Is-saħħa ta' Bormla kulħadd jaf x'inhi speċjalment l-aħħar żewġ regatti. Aħna konxi mill-fatt li minn Marzu law għamilna xi ċaqliq, il-fatt ukoll ingaġġajna magħna ex qaddif li huwa nistgħu ngħidu leġġenda fil-kanal il-Pawlu Grek li jagħmel ħafna xogħol f'dak li huwa s-setjar tad-dajes li żgur li ser jaffettwa fit-tiġrija. U naħseb li aħna minn Marzu għalaw għamilna kambjament ukoll, naħseb li nħossiva li aħna se nkunu iċ-challengers ta' Bormla l-regatta. F'dawn l-aħħar jiem, it-taħriġ tal-qaddieva jkun kollu fuq il-baħar, hekk kif anke kienu qed jittieħdu l-ħinijiet biex issir l-evalwazzjoni meħtieġa jkunu preparati bl-aħjar mod possibbli biex it-tlielaq imorru skont l-aspettattiva tagħhom.